Il-ġimgħa filgħodu l-mexxej Laburista Joseph Muscat indirizza konferenza tal-aħbarijiet fl-isfond ta' Baċir numru 1 f'Bormla, proġett li ilu minn qabel 1996 jiġi mwiegħed mill-Gvern. Fil-preżenza ta' numru ta' residenti Bormliżi, Joseph Muscat qal li s-sitwazzjoni li dan il-Gvern ħalla fiha Baċir numru 1 qed tkun ta' detriment għal ħafna familji u negozji fiż-żona. Joseph Muscat fakkar li l-proġett ta' Baċir numru 1 suppost tlesta fi frar tas-sena l-oħra, jiġifieri kważi sena ilu, bi spiża li kellha tlaħħaq 3.8 miljun euro. Dan iżda ma sarx u l-poplu ta' Bormla u tal-madwar qed ibatu l-konsegwenzi. Il-mexxej Laburista fakkar f'inċidenti fejn weġġew in-nies kawża tat-telqa li hemm u anzjana li saħansitra spiċċat tilfet ħajjitha. Apparti s-sigurtà tan-nies, bosta negozji fiż-żona ma setgħux joperaw b'mod tajjeb, b'uħud spiċċaw f'xifer ta' falliment. Kenna s-sitwazzjoni tal-mistħija ta' negozji illi nġabu f'xifer il-falliment, in-naħa tar-regatta tistgħu kemm tmorru itkellmuhom, familja li investiet kollox f'negozju spiċċat f'xifer il-falliment minħabba l-ineffiċjenza ta' dan il-gvern. Joseph Muscat qal li f'Ottubru li għadda fil-Parlament il-Ministru Ostingat kien wiegħed li l-proġett ta' Baċir numru 1 se jitlesta sa Lulju ta' din is-sena. Il-ħamis filgħaxija iżda l-Prim Ministru Lorenz Gonzi ħareġ jgħid li dan il-proġett se jitlesta sa Marzu li ġej. Joseph Muscat staqsa jekk din hix sempliċiment dikjarazzjoni ta' qabel l-elezzjoni. Joseph Muscat qal li huwa perswas li l-poplu ta' Bormla qed jarbel kollox u se jkun qed jagħmel l-għażliet tiegħu b'mod għali. Il-mexxej Laburista Joseph Muscat qal li l-proġett ta' Baċir numru 1 se jkun fost l-ewwel proġetti li se jitlestew fl-ewwel xhur ta' gvern ġdid. Dan għal Joseph Muscat huwa impenn li l-Partit Laburista qed jieħu mal-poplu Bormliż. Pledge tagħna mhix wegħda, hija commitment, hija xi ħaġa li se sseħħ żgur. Dan il-proġett gvern ġdid ħajkun qed jilestih fl-iqsar żmien possibbli.